Mara ta' 64 sena tilfet ħajjita kaġun tal-coronavirus fl-aħħar sigħat. Din il-mara l-442 vittma tal-pandemija f'pajjiżna u mhux magħruf jekk il-mara kienet ċimlaqma jew jekk hix waħda mill-persuni li kienu rikoverati fl-isptar f'dawn l-aħħar jiem. Sa dan it-tant 62 każ ġdid ta' COVID kienu reġistrati f'pajjiżna fl-aħħar 24 siegħa. Fl-istess żmien 33 kienu dikjarati li fiqu għal daqstant il-każi attivi reġgħu telgħu għal 719. 34 persuna bħalissa huma rikoverati l-isptar b'2 minnhom qed jirċievu l-kura fl-ITU. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' tilqim s'issa nataw total ta' kważi 799,000 doża, b'413,600 minn dawn ikunu imlaqma b'mod sħiħ. Sadattant, l-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda waqfet working group ta' azzjoni wara li marċevit l-ebda tweġiba tal-bit tagħha mill-awtoritajiet tas-saħħa pubblika biex jindirizzaw id-diskussjonijiet għal festi ta' sena 2022. Dan il-working group ġie maħtur sabiex iħejji pjan konkret ta' kif jistgħu jiġu ċelebrati festi b'mod sħiħ mill-ewwel ta' Jannar li ġej. Il-working group huwa format minn membri li huma involuti bisħieħ fl-organizzazzjoni tal-festi fosthom is-soċjetajiet tal-banda, il-kumitati tal-festi u dawk tal-armar. Il-miri huma li sal-aħħar ta' Settembru jkun infassal pjan holistiku li ma' pjan jiġi preżentat lill-awtoritajiet tas-saħħa sabiex juri li l-festi jistgħu jsiru mingħajr ma jnaqsu l-ħarsien ta' saħħet il-poplu. L-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda terġa' darbora tħeġġeġ l-istess awtoritajiet tas-saħħa pubblika sabiex jagħtu widen għad diversi ittri li l-Għaqda bagħtet matul ix-xhur li għaddew u li s'issa għadhom mhux imwieġba.